Signori, ġentilmetni tolbukom tibqaw bil-qeda bil-ċinturin tas-sigurtà maqfull sakemm intefa s-sinjal tal-ċinturin. Qabel tħallu l-ajruplan araw li ma nsejtu xejn warajkom. Meta tiftħu l-kompartimenti l fuq minn raskom, għodu attenti li ma jaqa' xejn fuqkom jew fuq passiġġieri oħrajn billi xi oġġetti setgħu iċċaqalqu matul it-titjira. Nisperaw li t-tira oġbitkom u li mandumux ma nerġaw nilqawkom fuq t-tiriet oħrajn. Saħħa u grazzi tal-li għazintu li t-tiru mal-Air Malta.